Proġett ġdid mill-Kunsill Lokali tal-Isla billan li jsahħaħ l-edukazzjoni f'dan il-lokal fin-naħa t'isfel ta' Malta. Il-korsijiet ser ikunu mirati għal nies ta' kull età u hemm korsijiet akademiċi kif ukoll vokazzjonali sabiex jgħinu fil-ħajja ta' kuljum tal-individu. Barra minn hekk dan il-kunsill qed jaħdem sabiex bl-għajnuna tal-Fondi Ewropej, studenti minn din il-lokalità jingħataw l-opportunità li jmorru jistudjaw barra minn Malta. Waqt din il-laqgħa kien hemm preżenti Segretarju Parlamentari għar-Riċerka, Innovazzjoni, Żgħażagħ u Sport Stefan Buontempo li spjega kif korsijiet bħal dawn jinkoraġġixxu l-edukazzjoni għax huma ċ-ċaveta suċċess. Semma wkoll kif il-lokalità bħall-Isla għandha jkollha akkademja tar-regatta li tħajja l-itfal jipprattikaw dan l-isport. Matul din il-laqgħa tkellem ukoll il-kunsiljier Chris Cocker fejn spjega kif bħala kunsill qed isir ħidma mal-iskola tal-lokal biex l-edukazzjoni tkompli tiżviluppa għall-aħjar tal-istudenti. Qal li permezz ħidma li saret, il-Kunsill Lokali tal-Isla jinsab sodisfatt li qed jitniedu korsijiet ta' dan it-tip.